Il-poplu Malti wawċi u poplu bieżel, kapaċi ta' ħila. Din hija l-esperjenza li nara jien kważi ta' kuljum meta niltaqgħu nitkellem ma' min jaħdem għal rasu u nies li għandhom negozju. Dan il-gvern japprezza l-ħidma ta' min jaħdem għal rasu, ta' min jażel li jiddedika ħinu u flusu biex joħloq il-ġid u l-impjiegi f'pajjiżna. Fil-waqt li pajjiżi oħra u it-taxxi, aħna fl-aħħar 4 snin komplejna ninċentivaw lis-self-employed, lis-sidin ta' negozji u lil tal-ħwienet permezz ta' diversi skemi. Sissa aktar minn 1000 sit ta' negozju qed jibbenefikaw u jgawdu mit-tnaqqis fl-income tax li laħħaq sa 25,000 euro. Fiduċja f'pajjiżna u fid-direzzjoni li mixjin biha dawn qed jinvestu aktar minn 17 miljun euro u talli qed jinvestu aktar, il-gvern naqsilhom l-income tax u qed jiffrankaw aktar minn 7,5 miljun euro. Dawn l-1000 sit ta' negozju fi waqt li investew aktar u frankaw it-taxxa huma żiedu l-impjiegi bi kważi 250 oħra. Fejn pajjiżi oħra hemm problemi serji għan-negozji sabiex ikollhom aċċess għal finanzjament, aħna għamilna il-microcredit. Sissa madwar 200 negozju diġà jselfu madwar 19 miljun euro u investew 30 miljun euro fit-tkabbir tal-operat tagħhom. Għamilna skemi oħra biex sidin ta' negozju żgħar u medju jinvestu aktar fir-riċerka u l-innovazzjoni, fl-business u biex isaħħu l-kompetittività. Sissa kważi 600 negozju jew sit ta' negozju ingħataw bejniethom 35 miljun euro. Barra minn dawk l-iskemi għamilna skemi oħra għas-sidin ta' lukandi u ristoranti sabiex daw jinvestu aktar biex ikomplu u nkomplu inġibu aktar turisti lejn pajjiżna. Lilkom li taħdmu għal raskom jew tridu tiftħu negozju qed nofrulkom aktar effiċenza u tnaqqis tal-burokrazija. Il-kompetizzjoni iva vera, hija qalila, ma barra u anke f'pajjiżna stess. U għalhekk irridu li intom tkunu iffukati fuq il-negozju u mhux fuq il-ġiri minn post għal ieħor. F'Jannar li għadda bdejna nagħtu 50 servizz tal-gvern taħt saqaf wieħed. Business first. Dan sabiex ngħinuk aktar. Dan sabiex tifrankawlek il-ġiri, tifranka l-ħin. Kull wieħed u waħda minna aħna konsumaturi. F'dawn l-4 snin bdejna eżerċizzju fejn iltaqgħu mal-importaturi tal-mediċini biex irraħsu l-prezzijiet tal-mediċini. U sa issa traħsu xejn inqas minn 239 prezz ta' mediċina fosthom għal dawk tal-qalb, l-asma u t-sokkor. Fil-passat kien hawn gvernijiet li kienu jieħdu art privata u jgħadduha lil ħaddieħor. Dan kien sar anke mingħajr ma kienu jitħallsu s-sidin oriġinali. Bil-konsekwenza li kellna nies li qed jgħixu ġodar li qatt ma seta' jew setet issir tagħhom, jgħixu bil-konvenju. Qed insewwuha din l-inġustizzja. Inġustizzja li tmur lura snin 80. U 500 familja daw l-aħħar snin f'din il-leġislatura saru sidin ta' djarhom għaliex il-gvern, dan il-gvern, ħallas lis-sidin tal-artijiet. Il-gvern ħadem ukoll mill-qrib mal-kunsillieri lokali u mal-membri tal-aqdiet u organizzazzjonijiet sabiex jgħaddi proprjetà jew art tal-gvern biex din tintuża l-ġid tal-komunità kollha, tfal, żgħażagħ, familji, anzjani, persuni b'diżabilità. B'dawn l-inizjattivi illum x'ġara. Aktar nies qed jipparteċipaw f'attivitajiet sportivi, kulturali u soċjali. Dan hu wkoll mod konkret kif intejbu il-kwalità tal-ħajja tiegħek.